Kumpaniji kbar Maltin tal-manifattura qed jinvestu f'teknoloġija tar-raba' ġenerazzjoni li tinkludi intelligenza artifiċjali u robotika avvanzata fost affarijiet oħra. Dan spjegah ma' One News l-Inġinier Dr. Emanuel Francalanza li jmexxi d-Dipartiment Industrijali Manifattura u Inġinerija fi ħdan l-Università ta' Malta. Dr. Francalanza ħadna miegħu fil-laboratorju li jintuża mid-dipartiment fejn hemmhekk laqqana ma' teknoloġija robotika avvanzata li qed jinvestu fiha kumpaniji lokali. U spjegalna l-użu ta' din it-teknoloġija avvanzata u x'jagħmilha daqshekk attrajenti u effettiva fil-qasam tal-manifattura. Fil-fatt Dr. Francalanza tenna kif ir-robots avvanzati b'teknoloġija tar-raba' ġenerazzjoni issa jieħdu inqas żmien sabiex jiġu programmati filwaqt li huma aktar aċċessibbli u sensittivi u intelligenti għal dak kollu li jiżviluppa madwarhom. Fej qabel ir-robot rid jiġi programmat u kien ikollok ħafna programming involut, dan it-tip ta' robot huwa ħafna iktar sempliċi biex tipprogrammah tista' iċċaqalqu bidejk u tieħdu fil-pożizzjonijiet fejn irid jagħmel propja l-azzjoni u jitressaq minn hemmhekk. Dr. Francalanza spjega wkoll għaliex numru ta' kumpaniji Maltin fis-settur tal-manifattura qed jinvestu f'din it-teknoloġija. Naraw kif numru ta' kumpaniji Maltin propju qed jinvestu f'din it-tip ta' teknoloġija biex jibqgħu kompetittivi. Jiġifieri il-kumpaniji Maltin qed jirrealizzaw li biex il-manifattura tibqa' b'saħħitha Malta huwa propju dat tip ta' investiment li jrid isir illi jużaw iktar teknoloġija avvanzata biex il-manifattura propja timxi l qudiem u tibqa' kompetittiva meta tikkumpara ma' barra minn Malta. Madankollu sostna li dan mhux faċli daqskemm jinstema' hekk kif qed jinħass il-bżonn li aktar ħaddiema fih dan il-qasam tal-manifattura f'pajjiżna ikunu mħarġa biex jużaw dawn it-tip ta' teknoloġiji emerġenti. Hawnhekk irrimarka t-tnedija tal-proġett Icarus iffinanzjat mill-Erasmus Plus li propju jara li jindirizza dan. Flimkien ħloqna dan l-Icarus Project illi fih propja tagħlim diġitali. Jiġifieri tagħlim li jista' jiġi aċċessat b'xejn fil-ħin tal-persuna biex jista' jitgħallem u jista' propja iżomm ruħu aġġornat fuq dawn it-teknoloġiji. Jiġifieri l-inġinieri li forsi gradwa 15 sin ilu fejn dawn it-teknoloġiji ma kinux daqshekk għadhom jeżistu xi kultant, allura ikun jista' jaġġorna ruħu u propja iġib it-tagħlim tiegħu fuq dawn l-affarijiet biex ikun jista' mbagħad jimplementhom fuq il-post tax-xogħol.